Ma ġejtx marmi fuq il-bankina ma fit-triq. Spiċċajt fuq il-bankina minħabba li tkaxkard minn gbejja għal fuq il-bankina. Kont muġuħ b'mod terribli u ġieħ ma kullimkien u saqajja ma bdejx inħossom. Bkejt fil-karozza li fija wassalni Glenn Farrugia li wedni li se joħodni l-isptar. Iżda minn flok l-isptar telaqni fit-triq. Ex-qar Lamin Jaiteh l-immigrant li allegatament inġteħed f'nofsa triq mill-imgħallem tiegħu wara li waqa' żewġ sulari f'sit ta' kostruzzjoni. Dan hekk kif il-barrani xjiet fil-kumpilazzjoni mis-sodda tiegħu fl-isptar Mater Dei permezz ta' video link. Il-vittma konferma li l-akkużat ma ċempilx għall-ambulanza iżda kienu żewġ nisa li waqfu jgħinuh wara xi nofsija mixħut mal-art taħt xemx tiżreġ fuqhom. Jaiteh talab għall-għajnuna iżda l-akkużat beżda lil ħaddiema kollha li jekk tmur ambulanza kulħadd kien se jispiċċa l-ħabs. Jaiteh saħaq li hu kien jaħdem ma' Farrugia kuljum barra l-ħadd mis-6:30 ta' filgħodu sal-5 ta' wara nofsinhar. Meta xeħtu f'nofsa triq Farrugia qallu biex jgħid lill-pulizija li tajritu karozza. Glenn Farrugia ta' 31 sena u d-direttur tal-kumpanija J&G Farrugia Contractors li qed jiġi mixli l-kaġuna b'mod volontarju ġrieħi gravi fuq l-immigrant li prova jaħbi reat u akkużi relatati ma' inċident li jinvolvi ħaddiem ta' kostruzzjoni. L-immigrant ħalla ferut fil-ġem ta' triq f'Selmun limiti tal-Mellieħa wara inċident fuq il-post tax-xogħol.